L-Awtorità Maltija t-Turiżmu se tibda proġett pilota ma' 3 għaqdiet mużikali fil-Mellieħa sabiex jesebixxu proġetti kulturali bil-għan li eventwalment ikun hemm programm sħiħ għal turisti li jixtiequ jesperjenzaw il-ħajja mellieħija. Il-Coryland Orchestra Society Maria Bambina, s-Soċjetà Filarmonika La Vittoria u l-Għaqda Mużikali Imperial se jkunu l-għaqdiet parteċipi fil-proġett bil-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Johan Buttigieg jgħid li l-ħidma se twassal il-kultura Maltija lit-turisti b'mod differenti. Il-turisti ma jiġux biss għax-xinxilli, ma jiġux biss għal-baħar, imma propju jiġu biex jaraw kif il-Maltin jgħixu. U din hija waħda mis-sistemi kif jaraw li l-Maltin jgħixu u pratikament jaraw il-kultura tagħna wkoll. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo saħaq li dan huwa mod ieħor kif tingħata għajnuna lill-aktar għaqdiet volontarji sabiex ikunu aktar parteċipi fil-qasam turistiku wkoll. Irrid nara li dal-proġett pilota jitwessa għal iżjed lokalitajiet sabiex bekk nimxu pari passu mal-istrateġija tat-turiżmu ta' pajjiżna fejn il-kultura tkun parti intrinsika u waħda mill-pilastri ewlenin li fuqha nagħtu garanzija għall-futur għal settur tat-turiżmu sostenibbli.